Delegazzjoni Maltija mmexxija mis-Segretarju Parlamentari għad Dialogu Soċjali NDLU attendiet tal-żjara ta' konsultazzjoni f'Dublin fl-Irlanda fejn komplet diskussjoni dwar laqa prattika biex jintlaħaq bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja privata. F'din iż-żjara s-Segretarju Parlamentari iltaqa' mal-Kungress Irlandiż ta' Trade Union fejn ġie spjegat dwar kif jopera dritt li wieħed jitlob għal remote working fl-Irlanda. Irremarkat li x-xogħol qed isir minn Malta f'dan ir-rigward u inkoraġġanti filwaqt li faħret dak li interess ġenwin mid-delegazzjoni ta' pajjiżna biex jinstab l-aħjar mudell għal Malta. Is-Segretarju Parlamentari iltaqa' wkoll mal-Konfederazzjoni ta' min iħaddem fejn intqal li għalkemm l-introduzzjoni tat-talba għal remote working fil-Irlanda ilha fis-seħħ għal dawn l-aħħar sentejn bħalissa għaddej proċess ta' reviżjoni biex il-linji gwida jistgħu jissaħħu. Is-Segretarju Parlamentari Ellul spjega kif matul dawn is-sentejn l-Irlanda kellhom linji gwida ta' prattiċi moderni ta' xogħol fuq remote working u right to disconnect. Propju illum tħabbret il-riforma li ħajkunu qed isiru dwar dawn il-linji gwidi u allura jiena student delegazzjoni Irlandiża biex tiġi ġewwa pajjiżna biex flimkien mal-imsieħba soċjali nkomplu niddiskutu lan jibqa' li nagħtu lil ħaddiema tagħna l-aqwa drittijiet, inkomplu nagħtu protezzjoni lil benesseri għal familji biex nżidu l-kwalità tal-ħajja ġewwa pajjiżna.